Sister Teresa, nixtieq insellimlek u nibgħat il-paċi tal-Mulej fuqek u fuq il-familja tiegħek. Hekk dalgħodu nixtieq naqsam riflessjoni żgħira miegħek li tant laqtitni dalgħodu jien u nagħmel il-meditazzjoni tiegħi flimkien mal-Mulej. Riflessjoni hija dwar mistoqsija li jagħmel l-Ispirtu ħażin lil Ġesu meta qallu aħna x'għandna x'naqsmu miegħek, Ġesu ta' Nażaret, x'għandna x'naqsmu miegħek. Qallu din hija missilta sabiħa mill-Vanġelu ta' San Mark, kapitlu 1, versi 21 sa 28, meta Ġesu u d-dixxipli daħlu Kafarnawm u malaj fjum is-sibt, dan Ġesu pas-soltu daħal fis-sinagoga u qatt jgħallem. Dak iż-żmien hekk kien moħħu Ġesu li jgħallem. U dak li jgħallem 2000 sena ilu llum irid jgħallmu lili u lilek biex nagħmlu attenzjoni. Qatt jgħallem u llum se jgħallem lilna. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu dan Ġesu. Għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba. Beda jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu ħażin u qabad jgħajjad u jgħid x'għandna aħna x'naqsmu miegħek Ġesu ta' Nażaret. Ġej biex teqridna inti, jien naf min int qallu il-qaddis ta' Alla. Ma Ġesu ikmandah, iskot qallu u oħroġ minnu. Issa ir-riflessjoni eżis li nixtieq nagħmel jien hija. Ejja għal-mument jiena u inti ninsew li din il-mistoqsija għamilha l-Ispiritu ħażin. Nabililu jien u għamililu int, ejdlu, Mulej Ġesu, jiena x'għandi x'naqsam miegħek. Għamililu fit-talb u wara xi nebħek u wara xi jitla fil-wiċċ li ma tweġiba, li ma sentimenti, li ma raġunamenti joħorġu. Jien x'għandi x'naqsam miegħek, Mulej tiegħi. Għamililu fit-talb. Wara xi nebħek, wara x'jitla fil-wiċċ u x'sentimenti nerġa' ngħidlek u raġunijiet joħorġu. Jien x'għandi x'naqsam miegħek, Mulej. Fil-konkret, mhux suppost għandi x'naqsam miegħek li kulħadd jafa. Jien x'għandi x'naqsam miegħek, Mulej. Ja mistoqsija eżis li tipprovoka ħafna u ħafna sentimenti ta' adorazzjoni. X'għandi x'naqsam miegħek Ġesu? Li fli ninżel arkubtejja għaliex kull irkoppa tmil fis-sema u fl-art. Dik hi l-ewwel reazzjoni. Li ħajti importanti, li ħajti mhux biss meta nkun quddiem Ġesu sagramentat hija qatt ta' adorazzjoni lil Alla, ħajti kollha trid tkun qatt ta' adorazzjoni. Nagħtih lili nnifsi ġifieri konni kemm jien anki r-rieda tiegħi irrid nagħtih. Li anki s-sentimenti u l-ambizzjonijiet tiegħi irrid nofrihomlu. Meta inti tistaqsi il-Ġesu jien x'għandi x'naqsam miegħek, Mulej. U nafu x'veru li qed nistaqsi
lil-qaddis ta' Alla, lill-liben ta' Alla. Naf li qed nistaqsi lil dak li jista' itik dak li hu tajjeb għalik. Anke jekk għalik hu qares, imma dak li jagħtik għalik dak huwa tajjeb. U dak li hu l-aqwa għalik jagħmlu fatt Ġesu. Allura, x'jonqosna iżjed għajdu, x'jonqosna iżjed? Eżis, ma dan Ġesu jien u int mistennija li jkollna dik ir-relazzjoni. Għanerġa' ngħidha ċara. Jien u int mistennija li jkollna dik ir-relazzjoni personali, intima ta' mħabba u ta' adorazzjoni. Ejjew narfu ġvera, ejjew narfu li l-imħabba ta' Ġesu qaddis tagħna lejk u lejja hi 100%. U allura it-tweġiba li inti u jiena irridu nagħtu lil dan Ġesu maħbub tagħna għal din l-imħabba trid tkun tweġiba ta' mħabba 100%. Mhux b'kompromess, le, imma 100%. U allura ftit skiet mal-mulej. Fl-intima tal-qalb tiegħek, fl-intimu tal-qalb tiegħek jinsab hemm. Tista' kull ħin jew waqt il-borom, jew qed tixtri, jew marida fis-sodda, jew tibki xi problema, x'inhi l-problema tiegħek? Tħaddan miegħu, tħaddan. Jinsab hemm. B'ħerqa kbira jistenniek għax ma jisfurzakx. Ma qed jistenniek b'imħabba kbira. Għandu proġetti għalik ta' mħabba. Ejjew f'din id-dajsa li qegħdin fiha sakemm tasal il-ġurnata li jsejħilna biex immorru ingawduh wiċċ imbuċċ. Ngħixu l-ħajja tagħna f'intimità miegħu. Mhux se jneħħilna l-problemi, nafu. Imma hand in hand miegħu ħajtek sa tieħu toma aħjar. Disappuntaw. Kelmu. Wieġbek żgur. Ma jidirx. Ma ħaj. Jinsab ħaj. Preżenti. Postra. Nixtieq minn qalbi insellimlek, nirringrazzjak li qed tisma' din ir-riflessjoni. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem miegħek.